Fil-każ tal-MRI minflok il-lista ta' stennija se tibqa' tiżdied kif ġara għal dawn l-aħħar snin se tibda tonqos. Dan grazzi għal ftehim bejn il-Gvern u sptarijiet privati iffirmat fl-aħħar jiem. Ftehim li fisser nifs kbir għal diversi pazjenti li ilhom iktar minn 12-il xahar biex jagħmlu test li jaf ikun kruċjali għal kura ta' saħħithom. Charles Grishti, konsulent fil-Ministeru tas-Saħħa, spjega kif minkejja li l-isfida tidher waħda kbira hemm fiduċja li din tkun indirizzata. Ta' tagħmel differenza kbira li sklok il-waiting list kompli tikber. Santu għaskos u nisperaw li fl-Lulju ta' dis-sena neliminawha. Li qed nitkellmu fuq backlog ta' 3,805 karli. Għandna fiduċja kbira li dis-sistema kif inhi pplanjata skedjulata għandha taħdem. Permezz ta' dan il-ftehim iż-żmien ta' stennija l-MRI mistenni jinżel minn 2 għal 3 xhur. Mill-ewwel ta' Mejju dawk kollha li ilhom jistennew appuntament tat-test tal-MRI għal iktar minn sena se jiġu kkuntattjati personalment sabiex jagħmlu dan it-test fi sptar privat mill-iktar fis, dan bla ebda ħlas għall-pazjent. Din ser tkun l-ewwel fażi tal-proġett għaliex wara li jinqdew dawk il-pazjenti li ilhom jistennew għal iktar minn sena ikun imiss lil dawk li ilhom fuq il-lista ta' stennija għal iktar minn 6 xhur. Eventwalment l-istess proċess isir għal pazjenti li għandhom appuntament tat-test tal-MRI aktar minn 3 xhur il-bogħod mir-rakkomandazzjoni tat-tabib.